Inkontru l-Almanak Kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Strutturi esibizzjoni ta' Thomas Cherry ġewwa l-Kamra ta' fuq fejn l-ispazju jiġi esplorat f'kuntest modern, urban u kaotiku. Stretta Swing ġewwa Roots il-Belt Valletta, serata maġika u mill-isbaħ ma' Stretta Swing Jazz Trio. Macbeth ta' William Shakespeare tintwera ġewwa ċ-ċinema ta' spazju kreattiv. L-artist u gwida tal-House of Tours Jeremy Gregg jippreżenta The Grand Tour of Teatru Manuel. Tour divertenti u mimli informazzjoni b'dinamika u mħabba profonda għall-istorja lokali.